L-isqof huwa ir-raj bil-Latin u l-Grik episkopus li bl-Ingliż tiġi tradotta bħala overseer, dak li għandu taħt għajnejh il-ħarsa ta' ħafna affarijiet li qed jiġru fil-każ tagħna b'referenza għad-djoċesi. Kważi bil-Malti m'għandniex kelma li tispjega preċiżament ix-xogħol jew aħjar ir-rwol tar-raj f'dan il-livell meta qegħdin nitkellmu mill-episkopat illi fil-każ tal-Ordni Sagri huwa l-iktar livell importanti għaliex huwa l-milija tas-saċerdozju. Fl-istorja tal-Knisja wieħed mill-ewlenin orrief u Santi Padri illi tkellem dwar l-episkopat, fil-fatt kien missier apostoliku, ġifieri kien jgħix fi żmien ta' qabel l-era tas-Santi Padri, iż-żminijiet ta' wara Pentekoste jew aħjar fil-każ ta' Ignazju ta' Antjokja nafu li kien wieħed mid-dixxipli ta' Pietru. Ignazju ta' Antjokja jgħid illi fejn hemm l-isqof hemm tinsab il-Knisja. Ma jistax ikollok il-Knisja mingħajr l-isqof. Min jixtieq ikun membru tal-Knisja irid ikun faqda sħiħa mal-persuna, mal-figura tal-isqof li allura huwa ir-raj. Diversi kienu dawk il-orrief tal-Knisja li kienu wkoll isfijiet u li b'xi mod jew ieħor kitbu dwar dan l-aspett. Ma nistax ma nsemmix wara San Ignazju ta' Antjokja bil-magħrufa ittri tiegħu lil Sant Wistin ta' Ippona illi f'diversi xogħlijiet tiegħu jitkellem dwar ir-rwol tar-raj u li hu stess kien raj wara li jikkonverta u sar saċerdot. Għandna l-figura ta' San Ambrogio ukoll isqof ta' Milan fi żmien ta' Sant Wistin u skont it-tradizzjoni kienu li għammet lil Wistin, figura oħra episkopali li wkoll ħallilna ħafna xogħlijiet li għadhom jiġu studjati fil-patristika u fil-patroloġija. Imbagħad għandna figuri oħrajn matul is-snin li huma importanti f'dan il-livell bħal pereżempju San Grigor il-Kbir illi mhux biss kien isqof imma kien ukoll papa, imma fil-kitbiet tiegħu li ħallilna jitkellem b'mod ċar dwar ix-xewqa tiegħu illi kieku kien jiddependi minnu, kien jippreferi li jibqa' monaku Benedittin ħalli jkun jista' jiddedika iktar ħin għat-talb u l-istudju, imma li wieġeb għas-sejħa ta' Alla biex ikun isqof ta' Ruma u kien jaf, għax ħallina miktub, illi kien jaf li dan ix-xogħol se joħodlu ħafna ħin u enerġija u kien jitlob lil Alla li dan il-ħin u din l-enerġija ikunu ta' servizz għal poplu għaliex hu kien jarawhom inkella bħala xi ħaġa li tbedu mill-vokazzjoni oriġinali tiegħu. Allura għandna figura interessanti għax hawnhekk għandna isqof illi qabel xejn huwa monaku. Allura San Grigor jipprova jgħaqqad dawn it-tnejn flimkien. U l-fatt li saħansitra kien jiffirma Servus Servorum Dei juri kemm għalih l-episkopat kien ifisser qadi. Ma nistax nagħlaq u ma nsemmix il-figura ta' San Carlo Borromeo fi żminijiet medjevali tardivi, is-seklu 16, is-seklu tar-Rinaxximent u tar-Riforma Protestanta, illi bil-ħidma kbira tiegħu bħala isqof mal-foqra wara kemm tassew ix-xogħol tal-isqof mhuwiex biss dak li jigverna u jew inkella dak li jgħallem, imma fuq kollox dak li jaqdi u permezz tal-qadi iqaddes lill-oħrajn. Wieħed jista' jżid figuri oħrajn, imma dawn huma prattikament xi wħud mill-isfijiet l-iktar magħrufa u qaddisa illi tipprovdilna l-istorja tal-Knisja fil-mixja tagħha ta' żewġ millenji.